f'Malta f'dil ġmil ta' gżira li kulħadd bħalissa lila qed jammira. Nies mid-dinja kollha qed tattira, seventh wonder b'diska tira. M'hemm bis-serjetà, din hija l-verità, għandna l-kumdità, pajjiż l-umiltà, aktar minn ħaddieħor għandna libertà, anqas minn ħaddieħor ngħixu r-realtà. Maltin orgoljużi u kuraġġjużi ma' pajjiż fil-bżonn dejjem ġenerużi. Kif ġara fil-Libja evakwajna n-nies, lura batnilhom provvisti bla qies. Għalhekk l-Ewropa se tibqa' tafulna, l-Amerika se tibqa' tafulna, il-Libja se tibqa' tafulna, aħjar għandna xabadejn jiġu jħallsulna. Jekk int turist jew klandestin merħba bik, u għalek nilqak f'Malta. Jekk pajjiżek mi kriżi għaddej tinkwita xejn, u għalek nilqak f'Malta. Għandek bżonn xogħol Russa jew Rumena, ġejja minn fejn ġejja, nilqak f'Malta. Għandek x'għandek int minn int nilquk, u għalek nilqak f'Malta. Immiss iż-żgħażagħ Maltin wawġin, ejja naraw ftit minn xi xaddejjin. 5 minn kull 10 żgħażagħ jaħilfu li broke, għax 4 minn dal-5 żgħażagħ qegħdin jixbdu l-coke. Kopja da tiżewweġ tlaħħaq ma tistax, bil-lowm mal-banku qed jikollhom l-immaġġ, hemm minnu wara sena żwieġ flok tfal jippjanaw, jibdew jippreparaw biex jisseparaw. Marda lil kulħadd qed tikkondamina, kumpaniji kbar ħallsu bil-paga minima, jagħmlu li jidrilhom ma tistax tkellimhom x'impurtom minn ta' taħtom, iħadmu kif jaqbillhom. Il-kbir dejjem gawda, iż-żgħir sar skjav, dawn huma l-fatti u inti daqsi taf. Għalik minn ħajjaqbes arab biex tiżgarra, għax l-unies ġew bla saħħa u jqabżuk il-barra. Il-gwerra droga kienet kollha ħela ta' bsiet, u għalek nilqak f'Malta. Kien bank ma jtikx issib l-usura fit-triq, u għalek nilqak f'Malta. Xogħol għal kulħadd pagi baxxi balla taxxi, u għalek nilqak f'Malta. Naqsu l-uliet tidu separazzjonijiet u d-divorzju, nilqak f'Malta. Qed ngħixu fil-ġenna jgħid min ikun fil-gvern, waqt min ikun oppożizzjoni jgħid ledin fl-infern. Għajdli jenti jekk tafx minnu l-giddib jew ġenwin, għajdli jenti jekk tgħix il-ħajja ta' ġagbin. Inċint nazzjonalist jew laburist, jew tal-lim bħal ħafna u sirt opportunist. Xtaftu terġa' taħtaf qisek kelb il-baħar, tiġbed lejk biss u wara tiftaħar li għandek subajk dritt. Dritt qisu xema, jekk vera hemm alla ruħek qatt ma titla sema, u l-folla tinġema mimli attenzjoni bħal naċ wara r-raj. Fi żmien l-elezzjoni politikanti jduru miegħek u li jwedduk fis-sod. L-importanti li minn għandek jieħdu il-vot, jiftakru fik biss x'in joqorbu l-5 snin. Din hija tradizzjoni tagħna il-Maltin, jekk maħmuġa l-politika min jien biex nikritika kull ma milt ħsieb ktibt u rrepjaj din il-lirika. Din l-opinjoni tiegħi f'dawn il-versi hemm ħalta, iġġudika int u nilqak f'Malta. Ħallaq ħbieb jiġi ħabtulek il-ħbieb, ġejja l-elezzjoni nilqak f'Malta. Aħmar jew blu hemm l-interessi tnejn l-istess, u għalhekk nilqak f'Malta. Tentazzjoni, korruzzjoni ma tafx fejn, mela nilqak f'Malta. Aktar patbit milli azzjoni, issa taf fejn, nilqak f'Malta.